في كلمك اللي كل بيب ساسي بماله كيكو ستايت قريتني بلسينك قلبك دايم ستلالو هاتكو فايت اللابي إزدى الهيا اللابتاين يكالي كوني del fragili ابدل فهمتك لديومين عالشين قدام لوستاكلي سكولي قلبي مقطعك عالكمان نعملش ميراكلي هايدي ريت نعمل البعض اللوم نايدلك لين الشيلي بسبورت كبير وعصوت فين شتاتك ليتلي تسو سويلي كيك وعليك شي ما ودات تستعين قدام مستقلي سكولي قلبي ما تعيدقات عالكمان نعملش ميراكلي هايدي ريت نعمل Roset hemmhekk lil Jessica, Jessica nistennek tiġi hawnhekk ħdejja fuq is-sufan tagħna hawnhekk daqsxejn iktar komdi. Hemmhekk smajna l-kanzunetta ta' Jessica Magro rieħ mill-punent waqt li kienet qed tkanta sajtu taraw in-numru ta' televoting, allura dawk kollha li jogħġbithom Jessica l-kanzunetta tagħha jistgħu jivvutawla billi jċemplu fuq dak number li kienet tidher. Kif inti Jessica? Tajba ħafna. Pretty in pink. Topp il-kulur roża. Inħobb anka f'dawn l-okkażjonijiet nilbes naqra kulur jajjat. Ma hawnhekk għandek m'għandek x'inkwi għax is-settana huwa abjad u x-xtaq kważi Eżatt, kollha. allura jinqala iktar. Imbagħad tibqa' n-nies jibqgħu jiftakruk iktar meta jkollok kulur jajjat. Għażilti ma dal-kulur partikolari bħala għal-campaign tiegħek, ġifieri waqt li ħanaraw kanaraw dejjem bir-roża Le, jew le, le, mhux dejjem illum u bir-roża. tipprova tażel Allum, kuluri jajtu. Kif tipprepari lek innifsek meta jkun risa bħal m'għandek issa delwaqt il-konkors kanzunetta Indipendenza? Jiena nħobb nipprattika d-diska tiegħi kuljum, ninagħlaq f'kamarti, inqabbad il-mikrofon għandi speaker żgħir u noqgħod nipprattika waħdi. Alright. U mbagħad xi kultant nirrikordja lili nnifsi biex nisma' lili nnifsi u nkun naf eżatt eżempju fejn għandi bżonn inbiddel xi ħaġa jew eżempju dik il-biċċa qed nagħmilha tajba, imma meta tisma' lilek innifsek iktar tkun taf fejn għandek tirranġa. Titkellem ma' xatt tal-familja jew mal xi ħbieb jew ma' vocal coach, kif tagħmel? Mal-vocal coach tiegħi, Pamela Bezzina, u mal-kompożitur u l-awtur ukoll tal-kanzunetta nitkellem magħhom ukoll. Ġi semmalhom ir-recording naħseb li tkun għamilt inti waqt ir-rehearsal tiegħek u xejn. Eżatt, eżatt. U mbagħad skont ir-rehearsal timxu minn hemmhekk. Minn hawnhekk insellmilha minn hawn lil Pamela nsellmilha wkoll naf li għandha kantanti oħrajn, però kif taħdem miegħek għaliex kulħadd forsi jkollu l-way tiegħu kif jaħdem mal-vocal coach u anke meta tkun risqin viċin ta' xi konkors ħabba l-performance tagħkom, kif tipprepara ma' Pamela? Ikolli lessons one-to-one magħha u tajli l-opinjoni tagħha fejn għandi nirranġa
fejn għandi nimprovja l-iktar. Nimmaġina aktar tiffoka fuq il-vuċi tiegħek, Fuq il-vuċi ma bħala performance overall tejlu wkoll. Anki fid-dera tiegħek titkellem ma' Pamela jew tippreferi titkellem mal-ħbieb jew ma' tal-familja? Ma kulħadd, ma Pamela ngħidilha wkoll eżempju ħanilbes dik il-libsa x'taħseb taqbel mal-kanzunetta u tgħidli wkoll. Titkellem ma' Pamela fuq hekk ukoll. Sabiħ, naħseb hekk għandu jkun. Għax nieħu pjaċir nieħu opinjonijiet differenti għax kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu u tieħu l-idea ta' ħafna nies ukoll. Hemm xi kantant jew kantanta jew forsi band li hekk tħares lejhom bħala l-ideali għalik jew tixtieq issir bħalhom jew tixtieq tifollowja lilhom. M'hemmx xi ħadd partikolari, nipprova nisma' ħafna differenti, ħafna stili differenti. Eżempju nħobb il-Bruno Mars, Little Mix bħala grupp, Michael Bublé nħobb nisma' wkoll. Michael Bublé joġobni, ma dak ta' żmien mhux ta' żmien. Imma joġobni, leħnu vera joġobni, allura nisimgħu xi kultant. Ma jogħġbok dik it-tip ta' mużika, x Michael Bublé għandu l-verżjonijiet tiegħu ħafna. L-istil ta' mużika tiegħu toġobni ħafna. Toġbok ħafna. Kif tara lilek innifsek minn hawn 10 snin oħra fil-karriera tal-kant qegħdin ngħidu? Jien għandi ħolma. Ejsa jgħidna x'inhi, nkun ħobb inkun nafu. Jiena nixtieq illi l-xogħol tiegħi jkun il-kant biss. Inti x'tagħmel fajtek? Jiena awditura ġo kumpanija privata tal-accounts. Ma nixtieq. Inti tgħid nafu daqsxejn dak ix-xogħol. Qatt ma ħdimt għoded, ma ħdimt accounts, ġifieri. Nixtieq illi x-xogħol tiegħi jkun il-kant. Naf li diffiċli ħafna mensa u Malta ma nipprova. L-umela ngħid provajt. Huwa totalment differenti għaliex mhux għax irid inkun pessimista, però fl-accounts issa għodet huwa daqsxejn verżjoni daqsxejn però ħafna jgħidulna li huwa daqsxejn boring ix-xogħol tagħna. Jien ngħidulhom isma' dejjem issib xogħol fix-xogħol tagħna. Ġifieri jiena għalkemm ili nieqsa sa forsi 5 snin. Xorta moħħni mistrieħ li għax studjajt suġġett li għadha pitadek irid insib xogħol dejjem ħassib. Ġew forsi naħseb jien il-fatt li fil-każ tiegħek għodit tkun taf li għandek cushions ħelwa fil-ġemb. Però huwa totalment differenti għax meta taħdem fis-settur finanzjarju biex ngħidu hekk dejjem marbuta ma' uffiċini, meta taħdem fl-entertainment. Hemm x'imkien differenti. Qed biddel, speċjalment bħalissa qed tippreparaw għall-konkors, nimmaġina tkun mistennien postijiet differenti. Dik irid insib bilanċ bejn ix-xogħol u l-kant. Eżempju wara x-xogħol dejjem ikolli x'imkien fejn immur. Eżempju għallum ħadd nofsinhar lif biex inkun nista' niġi hawn, ġifieri nipprova ikolli bilanċ kemm jista' jkun. X'kultant ma nlaħħaqx imma nipprova. Għaliex mhux biex naqbes għalija, però s-sijat tal-awdituri jkunu daqsxejn kifrin iżdejjed xi kultant. M'għandux ikun hekk, però x-xogħol mingħajr ma trid hemm ċertu dewmien fuq ix-xogħol, ġifieri ix-xogħol huwa dak li hu. Nitkellmu fuq mela fuq iktar fuq il-kant. Appajt il-ħolma li tara lilek innifsek hemm xi affarijiet li pereżempju jixtieq jkollok l-album tiegħek, jixtieq li jkollok ma nafx joħroġ xi single fil-viċin. Nixtieq. Iktar imma mhux għalissa, iktar fil-futur. Nixtieq insifer barra wkoll festivals barra. Ġieli kellek iċ-ċans li tmur jew għadek? Sena l-oħra f'Awwissu kont mort Oltreoċeano Festival, kont ġejt ir-raba' post. F'liema pajjiż? Għalija. Ġifieri kull ftit żmien ngħid ħammur għax dik esperjenza tiltaqa' ma' nies barranin. Kif tiddeċidi li tmur taħdem tru Pamela, il-vocal coach tibgħatek jew inkella inti għandek il-kuntatti waħdek għal tkun tista' titla'? Ġieli joħorġu riklami ta' auditions u ngħid ħammur nipprova mbagħad mill-auditions tgħaddi għall fażi finali tal-festival. Alright, għallu għajsak inti tiżżomm daqsxejn għajnek miftuħa tara x'inhu għaddej fl-industrija biex ngħidu hekk, u imma ma taqtax qalbek tmur. Le, dell-industrija ma tistax taqta' qalbek inkella ma timxix. U persos li Pamela tagħtikom kuraġġ ukoll u hija ta' support. Kuraġġ kbir, dejjem tgħidli kompli stinka u jiena dejjem inkompli nistinka. Ġi bħalissa kuljum tipprattika s-song li qiegħda, m'intix qed tagħmel rehearsals ta' xi affarijiet oħrajn, ma nafx kanzunetti oħrajn li forsi ħatuża fil-futur viċin imma. Nagħmel rehearsals oħra, infatti dal-weekend għandi kunċert tal-banda Lejlit Santa Marija, ġifieri nipprattika tal-imlokalità. Taħattart. Taħattart, għalli, tax bdejja ngħidu dil-ġimgħa. U ikolli l-lieli Maltin, nipprattika dawk id-diski wkoll u dejjem ikolli x'imkien differenti. Fis-sajf nistgħu ngħidu li għall-kantanti Maltin il-kalendarju jimtela xi ftit fil-fatt. Ftit tal-ġranet ilu kont qed nitkellem ma' kantanti oħrajn u bdejna ngħidu li ħafna drabi il-full time tagħhom huwa teachers. Kombinazzjoni, però naħseb tgħinhom ħafna. Ġi nista' nifhem lilek kemm ħajkun daqsxejn iktar diffiċli. Għax fis-sajf għall-lavorja konna ftit summer hours imma xorta.
forsi tispiċċaw qabel u hekk. Nispiċċaw ftit qabel imma li kollok sajf sieħ vojt dejjem jagħmel differenza. U naħseb għandek il-vantaġġ ukoll li ħafna mill-attivitajiet isiru fil-għaxijiet. Allura, forsi kemm tmur ix-xogħol tgħidulhom ħadd titlaq daqsxejn kmieni, tinħasel u tipprepara lilek innifsek. Mela, Jessica, aħna nawgurawlek għal konkors Indipendenza, jella naraw kun uħdu pjaċir fit-19 ta' Settembru. Aħna minn Jessica ħammorru għal riċetta li għattilkom, ir-riċetta tal-ħaxiġa u kollha ma jkunu se jafu se jabdu jagħmlu